F'pajjiżna ma' 6,000 persuna jaħdmu fis-settur tal-gaming u mal-250 kumpanija tal-gaming liċenzjati. Liċenzji li biex inkisbu l-operaturi għaddew minn proċess ta' skrutinju dettaljat li jsir minn uffiċjali tal-Awtorità Maltija għall-logħob. Iċ-Chairman Eżekuttiv ta' din l-Awtorità, Joseph Kuxkiri, spjegalna l-proċess ta' due diligence li jsir ma' kull applikazzjoni li tirċievi l-Awtorità. U kull persuna jiġi skrutinizzat, naraw il-background tiegħu, naraw illi ma kienx hemm pereżempju każijiet kontrih u nagħmlu ovvjament investigazzjoni minn diversi sorsi internazzjonali għax ovvjament qed nipproċessaw ħafna mill-persuni jkunu barranin. Barra minn hekk isir skrutinju dwar dak li tkun qed toffri kumpanija partikolari. Nagħmlu skrutinju tal-mudell kummerċjali u tas-sistemi illi il-kumpanija ħatuża biex tipprovdi s-servizzi, naraw it-tip tal-logħob, naraw li dawk il-logħob huma ċertifikati, naraw li s-sistema qiegħda tipproteġi l-konsumatur skont il-liġi. Sal-aħħar ta' Ġunju l-Awtorità għall-logħob ħarġet 43 liċenzja ġdida u qed tipproċessa 61 applikazzjoni oħra. Kuxkiri spjegalna kif l-Awtorità tibqa' għaddejja bl-ispezzjonijiet tagħha anke wara li tkun ħarġet il-liċenzja. Fil-fatt, fl-aħħar xhur l-Awtorità rrevokat ma' 16 il-liċenzja. Fejn jkollok każijiet fejn aħna naraw li l-operatur mhuwiex konformi mal-liġi. Jew pereżempju il-konsumatur, il-plejer mhux qed jiġi salvagwardjat, aħna ovvjament nieħdu l-azzjonijiet neċessarji. U mbagħad hemmhekk ovvjament għandna sistema ta' enforcement illi tista' twassal anke għal multi u anke saħansitra illi tiġi revokata l-liċenzja.